Il-Parlament Ġermaniż approva żwieġ bejn persuni tal-istess sess, dan bi 393 vot favur u 226 vot kontra. Il-Parlament Ġermaniż approva din il-liġi wara li qajmet bosta battibekki politiċi minħabba li Angela Merkel kienet kontra li titressa quddiem il-membri parlamentari. Iżda fl-aħħar ġimgħat bidlet femta u aċċettat li din il-liġi titla l-vot. Vot li għażlet li tħallih bħala wieħed ta' kuxjenza l-membri parlamentari tal-partit tagħha. Minnaħa tagħha Merkel xorta waħda votat kontra. Minkejja dan il-liġi kienet approvata maġġoranza kbira ta' voti. Biex issa koppji tal-istess sess se jkollhom ukoll id-dritt li jadottaw it-tfal. Kien il-Partit Soċjal-Demokratiku fil-Ġermanja li ppreżenta din l-emenda għal vot bl-isem ta' Żwieġ għal kullħadd. Il-kap tal-Partit Soċjal-Demokratiku Martin Schulz wera sodisfazzjon tiegħu għar-riżultat tal-vot kif fit-tweet kiteb hekk. Il-progress huwa possibbli. Bħala 23 pajjiż fid-dinja illum għandna l-ugwaljanza fiż-żwieġ fil-Ġermanja. Jiena kuntent għal dawk il-koppji li se jiżżewġu. Fl-ewwel kumment tagħha Angela Merkel saħqet li għalkemm hija baqgħet iżżomm twemmin personali tagħha illi żwieġ huwa bejn mara u raġel, dan il-vot xorta waħda jista' jkun wieħed pożittiv, kif saħqet li dan mhux biss jippromovi rispett bejn nies b'opinjonijiet differenti, iżda ġib miegħu aktar għadda soċjali u paċi. Dan il-vot ittieħed ftit xhur qabel mal-Ġermanja tivvota f'elezzjoni ġenerali bl-isfidanti ewlenin ikunu Martin Schulz u Angela Merkel.